Ekku. Mela, wieħed, tnejn, tlieta, tlaqna kbir mulej, tina dak li ħaqna, mis-semma l-isfel kollha midinbin, u ttejtinna triqintu spiċċajna mitlufin. Kiefra, fl-istess ħin sabiħa tentazzjoni, jgħini jenta x'ninsab mitfuħ taħt pressjoni, jissuġġetta l-isbal, hekk ġejt maħluq, nixtieq nikdem il-sini u nżomm ħalqi magħluq. Imma l-xej mulej, minix kapaċi għandi kollox però xorta ma nistax insib il-paċi. Popolarità, namel il-karità, problema naffaċċja kaptan karisma. Bid-don li tajtni, ksibt suċċess, bħalma ta' fin dis-suċċess iġib l-istress. Niprofa ma ngergirx, niprofa nsib mezz, imma l-kull ħaġa li nieħu rrid inħallas prezz. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Tajtni moħ biex naħseb, għajnejn biex nara, u t-nejn biex nisma, il-sim biex nispara, il-klim li jiġi fl-il-sin, mill-sib ta' moħħi inti taf kif jien. Jien bniedem mamul, inkompli ma' kulħadd, pero bħalma tafni jint, skur ma jafni ħadd. Min issa nistħinajt li nsib il-ħina talb, emozjonijiet wara kollox għandi qalb. Inti emment fija ngħidlek grazzi ta' dan, la jien nemmen fiki kolli nemmen fi xitan. Et jgħini nisbalja nitolbok ta' film, minix b'saħħti biżejjed, insemmiħu jidirli int ħloqti tajjeb, u aħna qridnieh sakemm neqirduh kollu l-bniedem mhux se jistrieħ. Żbaljajt kemm il-darba u nispiċċa ndur għalik mhux ħanibbonta subajja, ġieli waħħalt fik. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Meta l-baħar ikun kan kemm il-darba ninsik, meta taddil inqas mewġa hemm mill-ewwel naħseb fik, meta ġejt fil-bżonn lilek tlabt, nistaqsi li l-nifsi inta li jassallab. Ġili ġejt fid-dubju jekk teżistix, kemm il-darba ħsibt li ma tismanix, gergir ta' xtlabt u ma tajtnix, semmejt ismek fil-batal u ma ħaqnix. Naqa, daqshekk f'livell baxx kemm il-darba wettek li ma nerġax, ġili qastad disija u nerġa' nisbalja terġa' teħelin, jekk mal-qiegħ ninkalja. Ħalli grazzi missier tal-li tibqa' tismani, għax int li l-biss tista' tiġġudikani ma narakx. Imma naf li qiegħed hemm bħal kull talba dinna laqa billi ngħid ammen. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, iħatar ktief tal-moment ta' skiet. Prosit, hooligan, prosit ħafna, kemm nibħu pjaċir nispaxxa nisma' anke dawk dik il-lirika tal-blieħ. Vera u vera, vera poeta, onestament, għaliex il-klim mirqum sabiħ u hekk, bis-sens, bis-sens. Ismani, aħna ħanibqa' fik minn il-pubbliċità, immissa ħanaħbuk. Għaliex l-istorja li jmiss wara dawn ir-riklami ħanamlu naqta noli żgħira. Għaliex għandna protagonista li jismu Dylan illi huwa fan kbir tiegħek. Għammu nistaħbilek Dylan. Daqsekku, kull min fil-Dylan ma jgħid xejn, ftit riklami ibqgħu hemmhekk frattant ħanaħbu il-hooligan u min jaf kemm ħatkun sabiħa l-istorja li jmiss. Ibqgħu hemm.